Nhar it-tnejn li ġej fid-9 ta' filgħodu ser joħroġ il-video mużikali uffiċjali tad-diska Bla Tarf. Aktar kmieni din is-sena Bla Tarf li hija interpretata minn Kurt Calleja rebħet it-tieni edizzjoni tal-Festival Mużika Mużika. Dan il-festival li ċċelebra bl-aħjar mod it-talent Malti u li kien ippreżentat bi produzzjoni ta' livell għoli ħafna, il-kanzunetta Bla Tarf kisbet 100 punt. Kru ta' dan l-istazzjon żar miġra l-ferħa fejn seta' jara l-aħħar tħejjijiet qabel joħroġ mod uffiċjali il-video ta' din id-diska. Hemmhekk Kurt Calleja nnifsu spjega li d-diska ġenerali hija inspirata minn koppja li ltaqgħu flimkien fi programm ta' riabilitazzjoni mid-droga u għamlu kuraġġ b'xulxin. Huwa qal li f'punt fejn dawn ma kienx fadlilhom tama tassew sabru lil xulxin u storja negattiva dawruha f'waħda pożittiva. Il-koppja għal min jiena ktibt is-song Bla Tarf li kienu koppja li kienu fil-viċċju tad-droga u l-koppja żeffina u hekk li qegħdin jirrappreżentaw proprju din il-koppja. U hemm daqsxejn idejat verament astratti u fl-istess ħin mhux daqshekk faċli biex isiru, però grazzi wkoll għall-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili qed naraw li jsir kollox b'sigurtà kbira. U għata wkoll toma żgħira ta' x'ser inkunu qed naraw nhar it-tnejn li ġej. Dan il-video ħajkun ħafna simboliżmu li jirrappreżenta proprju l-vjaġġ li għaddew minnu din il-koppja biex kienu fil-vizzju llum il-ġurnata igawdu ħajja u mħabba Bla Tarf.